Aktar tard minn hawn ftit ieħor jintlaħa l-qofol tal-festi tal-indipendenza organizzati mill-Partit Nazzjonalista b'diskors waqt meeting indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Naturalment diskors mistennija li ġdan ħajkun l-ewwel diskors f'meeting indirizzat mill-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista li kien elett fil-Konvenzjoni Ġenerali li saret fil-jiem li għaddew waqt appuntu l-festi tal-indipendenza. Paw segwu l-medja tagħna NetNews kif ukoll netnews.com.mt għal aġġornamenti kontinwi aktar tard il-lejla meta jibda id-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija hawnhekk fuq il-fosos tal-Furjana. Wara l-meeting indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fuq xewqa tiegħu stessu ħajkun qiegħed jiltaqa' ma' daw kollha illi sejrin jissieħbu hawnhekk fuq il-fosos stess fil-Partit Nazzjonalista u dan wara li fl-aħħar 24 siegħa kien hemm 20 fuq 20 ta' persuni illi jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista.